Il-Kummissjoni Ewropea għad-Demokrazija fih dan il-Kunsill tal-Ewropa magħrufa aħjar bħala l-Kummissjoni Venezia faħret il-passi u riformi storiċi li qed jieħu l-Gvern Malti fejn preżenta proposti fost oħrajn riformi fil-ġudikatura favur it-tisħiħ tas-saltna tad-dritt u l-governanza tajba f'pajjiżna. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-Berġa ta' Kastilja indirizzata mill-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit Lewis intqal kif ir-riformi jkopru aktar minn 85% ta' rakkomandazzjonijiet li għamlet il-Kummissjoni Venezia. Ir-riformi jiffukaw prinċipalment fuq il-ġudikatura, fuq mekkaniżmi ta' governanza tajba u riformi istituzzjonali. Proċess li ntemm bil-Kummissjoni Venezia tilqa' favorevolment prattikament il-proposti kollha tal-Gvern Malti. Ewlenin fost riformi hemm dawk fil-qasam tal-ġudikatura u fil-ħatra u tneħħija tal-President. Bir-riformi il-ġodda l-President se jkollu l-poter li jażel u l-membri fil-ġudikatura biex bekk jitneħħa kull intervent politiku. Fil-fatt, fil-ħatra tal-ġudikatura, il-President se jkun qed jażel minn 3 membri nominati mill-Kumitat tal-Ħatrit tal-Ġudikatura wara sejħa pubblika. Il-President se jkun qed jinħatar biż-żewġ terzi u l-istess jgħod f'każ li jkun hemm lok li jitneħħa. Ir-rapport tal-Kummissjoni Venezia magħrufa li ma tħares lejn wiċħat laqgħet bosta proposti oħra tal-Gvern għal riformi kostituzzjonali u leġislattivi. Fost oħrajn semmiet kif bil-proposti li ressa il-Gvern se jonqos il-poter minn id-dejn il-Prim Ministru u nnutat titjib kbir wara l-opinjoni l-Kummissjoni kienet tat sentejn ilu. Il-Kummissjoni Venezia nnutat ukoll riforma oħra għalija tal-Gvern favur it-tisħiħ tas-saltna ta' dritt, dik li l-Avukat Ġenerali ma jibqax ikun parti mill-Kumitat tal-Ħatrit tal-Ġudikanti. Fir-rapport tagħha l-Kummissjoni laqgħet ukoll il-fatt li se jkun hemm dritt ta' appell fuq qorti kostituzzjonali għal deċiżjoni tal-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja fuq it-tneħħija ta' imħalfin u maġistrati. Bekk il-politiċi permezz tal-Parlament mhux se jibqgħu involuti f'dan il-proċess sensittiv ta' tneħħija ta' membri tal-Ġudikatura. Anki dwar l-Ombudsman, il-Kummissjoni Venezia ikkummentat b'mod pożittiv hekk kif bir-riformi li se jagħmel il-Gvern se jkun hemm provvedimenti dwar it-tneħħija jew sospensjoni tal-Ombudsman u l-Parlament se jkun obbligat li jiddibatti r-rapport annwali li joħroġ mill-uffiċċju tal-Ombudsman. Il-Kummissjoni Venezia semmit ukoll pass ieħor fid-direzzjoni tajba, il-fatt li l-ħatra ta' kummissjonijiet indipendenti ma jibqgħux jinħatru mill-Prim Ministru iżda mill-Kabinett. L-Ombudsman, il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika u l-Awditur Ġenerali se jkunu jistgħu jirrapportaw każijiet ta' korruzzjoni direttament lill-Avukat Ġenerali. Il-Prim Ministru Robert Abela spjega l-passi li jmiss biex issa dawn ir-riformi jidħlu fis-seħħ. Dawn huma riformi li l-Gvern issa ser iressa quddiem il-Parlament biex jiġu implementati mingħajr dewmien u jsiru liġi. Bekk ikompli jitwettaq il-proċess ta' tisħiħ tas-saltna ta' dritt, tal-governanza tajba u r-riforma fl-istituzzjonijiet. Il-Prim Ministru qal li dawn ir-riformi waslu wara konsultazzjoni mal-President ta' Malta, l-Oppożizzjoni u s-soċjetà ċivili fost oħrajn. Saħaq li issa dawn ir-riformi mhux se jibqgħu fuq il-karta u dwar l-aħħar rapporti fuq allegazzjonijiet serji li ħarġu, il-Prim Ministru kien ċar daqs il-kristall. L-awtoritajiet responsabbli mill-investigazzjonijiet f'pajjiżna għandhom jiżguraw li ssir ġustizzja sħiħa billi jiġi investigat, jekk mhux diġà qed jiġi investigat, kull min għandu xi konnessjoni ma' dan il-każ. U min hu. Dan sabiex toħroġ il-verità. Il-Pulizija għandha disponibbli għaliha ir-riżorsi kollha meħtieġa biex twettaq id-doveri tagħha. U jekk meħtieġ tingħata iżjed riżorsi. Jekk l-investigazzjoni twassal għal responsabbiltà kriminali min-naħa ta' xi ħadd, ikun mistenni li tinbeda prosekuzzjoni quddiem il-qrati tagħna minnu fih. Min-naħa tiegħu l-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit Lewis tkellem dwar kif irreaġixxiet il-Kummissjoni Venezia għal ħatra ta' Kummissarju tal-Pulizija u s-Segretarji Permanenti. Kummissarju tal-Pulizija, riformi amministrattivi li hemmhekk il-Kummissjoni Venezia qalet il-proċedura li qed tiġi użata Malta hija proċedura li hija proċedura tajba u konformi mal-prinċipji ta' trasparenza, kontabilità u bon governanza. Dr. Zammit Lewis qal li anke dwar l-ingaġġ ta' persuni ta' fiduċja għall-Kummissjoni Venezia qablet ma' dak imressaq minn Malta. Il-Kummissjoni semmiet li huwa kruċjali li dawn ir-riformi jkunu parti minn oħra wiesa fil-pajjiż. Idħol fuq one.com.mt
u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.